Il-Kummissjoni Ewropea qalet li tkabbir ekonomiku ta' Malta baqa' wieħed dinamiku. F'rapport ta' 52 paġna l-Kummissjoni notat li tkabbir ekonomiku ta' Malta baqa' fost l-ogħla fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea b'medja ta' 7.7%. Il-Kummissjoni osservat ukoll li r-rata ta' nies jaħdmu kienet fost l-ogħla fil-pajjiżi Ewropej, b'mod partikolari fil-qasam tas-servizzi. Qalet li l-qatt naqas għall-aktar livelli baxxi fl-istorja waqt li r-rata tas-suq tax-xogħol laħqet kważi 72%. L-esperti tal-Kummissjoni qed ibassru li tkabbir ekonomiku ta' Malta ta' kważi 5% se jibqa' għed b'saħħtu matul din is-sena. Il-Kummissjoni qalet li l-konsum privat se jkun il-fattur ewlieni għat tkabbir ekonomiku, sostnut minn żieda fil-popolazzjoni u dħul akbar fil-bwiet tal-Maltin. Qalet li żieda fil-fiduċja fost il-konsumaturi Maltin se twassal biex tonqos xi ftit ir-rata ta' tfaddil. Dwar il-finanzi pubbliċi l-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta mistennija jerġa' jkollha surplus waqt li notat kif id-dejn tal-pajjiż niżel taħt is-60% tal-prodott domestiku gross. Dwar il-qasam soċjali l-Kummissjoni Ewropea tinnota li matul is-sena li għaddiet kien hemm tnaqqis fil-faqar u fl-esklużjoni soċjali. Qalet li Malta tkompli ssaħħaħ il-politika tagħha f'dan il-qasam b'miżuri li jħeġġu lil Maltin jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-Kummissjoni Ewropea tirrikonoxxi wkoll li Malta ħadet passi biex temenda s-sistema ta' taxxa tagħha li setet intużat minn kumpaniji multinazzjonali biex ma jħallsux it-taxxa. Il-Kummissjoni rikonoxxiet ukoll li Malta implementat direttivi Ewropej biex tiġġieled il-ħasil tal-flus. U qalet li dan għandu jgħin biex tiġi mħarsa reputazzjoni tajba ta' pajjiżna bħala ċentru finanzjarju internazzjonali. Dwar il-prezzijiet ta' djar f'Malta, il-Kummissjoni Ewropea qalet li dawn esperjenzaw żieda minħabba żieda b'saħħitha fl-attività ekonomika, kundizzjonijiet aħjar fis-suq tax-xogħol, investiment fis-settur tal-proprjetà minn barranin u rati ta' interess baxxi. Dwar is-settur tal-intrapriżi żaru medji l-Kummissjoni notat dinamiżmu qawwi fl-aħħar snin. Qalet li tkabbir kienu qed il fuq mill-medja Ewropea. Il-Kummissjoni rikonoxxiet ukoll li Malta għamlet progress biex tindirizza r-rakkomandazzjonijiet li sarula fir-rapport tas-sena li għaddiet. Qalet li Malta għamlet progress biex tilħaq il-miri tagħha fil-qasam tax-xogħol. Dana kollu notat li qed fadal bosta sfidi, fosthom li tnaqqas il-ħruġ tal-emissjonijiet fl-arja, iż-żieda fin-nefqa fir-riċerka u l-innovazzjoni u l-konġestjoni tat-traffiku u rikonoxxiet li din tal-aħħar mistennija tiġi indirizzata bi pjan mifrux fuq 7 snin.